Jekk f'Malta hawn veduta ferm sabiħa bla dubju hija l-bajja tal-mellieħa imżejna kollha ġonna siġar fjuri jitgħaxqu kemm l-awturi u l-pitturi il-Maltin imkabrin bil-bajja tas-sew ferħanin għax imżejna b'uġmil naturali bil-baħar kaħlani b'lejli madrin. Fis-sajf kulħadd imurlek sal-għadira għax Malta l-poplu tagħha dinja ħmira. Turisti kbar kull sena iżuruha u kull tifel lilha huma jagħtuha il-Maltin imkabrin bil-bajja tas-sew ferħanin għax imżejna b'uġmil naturali bil-baħar kaħlani u b'lejli madrin. Hemm tempju fi quċċata ta' dil-għolja li fakrek f'jum il-festa tal-Vittorja. Santwarju ferm antik bi-storja kbira ta' meta San Paw ġabi l-fid il-gżira il-Maltin